L-ex-Ministru George Pullicino irtira l-ilment li kien għamel fil-Kumitat tal-Privileġġi kontra l-Ministru Konrad Mizzi. Pullicino kien għamel dan l-ilment wara li l-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi kien żvela kuntratt dubjuż dwar pannelli fotovoltaiċi fil-Parlament f'Ottubru li għadda. Mizzi kien qal li l-awdituri sabu regolaritajiet tal-mistħija fil-kuntratti li nataw mill-Ministeru ta' George Pullicino qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013 u li swew lil pajjiżna 35 miljun euro. Meta rtira l-ilment waqt is-sessjoni tal-Kumitat tal-privileġġi tat-Tnejn, Pullicino qal li jagħmel dan għax il-Kumitat tal-privileġġi fih maġġoranza tal-gvern. Iżda dan il-Kumitat dejjem kien hekk u qatt qabel ma ntefa' dubju dwar l-oġġettività tal-ġudizzju li jingħata fih danu. Bl-irtirar tal-ilment, George Pullicino evita l-iskrutinju mill-membri tal-gvern kif dan il-kumitat jittellaw diversi xhieda fil-waqt li jsir skrutinju tad-dokumenti. George Pullicino qal ukoll li din il-pożizzjoni iddiskutija ma' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Waqt l-istess sessjoni tal-Kumitat tal-Privileġġi kompla jinstema l-każ tal-ksur ta' privileġġ li kien talab il-Prim Ministru Joseph Muscat fil-konfront tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. It-tnejn instemmet ix-xhieda tal-eks aġent kummissarju tal-Pulizija Mizzi li saħa kif fil-perjodu li okkupa din il-kariga bejn Lulju u Settembru tas-sena li għaddiet u qatt ma l-farm tal-investigazzjoni tal-każ ta' Silvio Zammit. Huwa qal li ma kienx infurmat bid-dettalji tal-każ mill-kummissarju preċedenti Peter Paul Zammit u li qabel ma nħatar l-aġent kummissarju qatt ma kellux jaqsam mal-każ. Wastqar li kellu laqgħa waħda biss f'awwissu mal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali sabiex ikun infurmat bl-aħħar żviluppi tal-każ.